Bdejna l-ġimgħa mqazza u għal ħafna nies ta' kilba minn irid nhar il-ġimgħa li tkun il-ġimgħa l-kbira. Ħafna nies jibdew jieklu anke dik il-naqra fi kollha l-hemm u law. U jgħiduha kif inibda daqshekk mhux ħataqa' d-dinja. Kif inħobb ngħidilkom fi żmien il-milied, l-iktar li tridu toqgħdu attenti mhuwiex bejn il-milied u l-ewwel tas-sena, imma bejn l-ewwel tas-sena u l-milied. Jiġifieri xi jiġri fi żmien qasir. Mhux se jkollu effett fit-tul daqs kemm, naturalment, dak li ħajjiġri fit-tul ta' żmien. U l-istess ħajndilkom billi jiġi l-Easter u intom tiklu xi naqra ħelu tal-Easter jgħidu kif inhi mhijiex ħataqa' d-dinja. Tajjeb tkunu tafu wkoll għax dak huwa responsabilità tiegħi illi ngħidilkom illi pereżempju biċċa żgħira fi golla qed nitkellmu fuq madwar 100 gramma 150 gramma ta' ġifieri tkun vera biċċa żgħira. Ikollha mal-500% mal-500% tajjeb tax-xaħmijiet illi inti jkollhom bżonn f'ġurnata. Jiġifieri jekk inti jkollhom bżonn ngħidu aħna l-mod tal-kelma gramma, tajjeb ta' xaħmijiet f'ġurnata, di kollha pereżempju 500 gramma biex ngħidu hekk. Issa dan huwa każ fejn qed nitkellmu fuq ix-xaħmijiet biss. Għax imbagħad anke fejn jidħol il-limitu tat-zokkor, biċċa fi golla u nisħajlkom qed titqu bħalma qed jitqu dawk qed jieħdu li dal-film, anyway. Ikollha madwar anke 1000% ta' zokkor li jkollna bżonn f'ġurnata. Ġifieri tant aħna m'għandniex bżonn minn dat tip ta' zokkor artifiċjali, tajjeb, illi aħna b'naqra nkun biżejjed għalina, imma fi golla mhux biss ħattina dak li hu biżejjed imma ħadd tagħmel il-limiti tiegħu. Issa mhux qed nitkellmu fuq fi golli li jkunu homemade, allura daw iċ-ċertu persentaġġi ħajonqsu xi ftit, imma qed nitkellmu fuq speċjalment daw il-figolli li nixtru minn barra. Again ħanerġa' ngħidilkom, mhux kulħadd l-istess billi jkun 500 pereżempju fil-mija għal ċertu persuni ma jfissirx li jkun 500% għal kull persuna għaliex għax dal qed nikwotalkom jiena huwa l-average illi jkollha bżonn mara illi normalment ikoll madwar 1000 kalorija kuljum insomma biex nagħmlilkom xi ħaġa żgħira. Anyway, qed nagħmel dal-video però biex nappellalkom xi ħaġa importanti illi aħna nistgħu noqogħdu jew bdejna maqsumin hekk, bdejna grossjati u ngħidu isma' mela issa niekol u mbagħad nara x'jiġri wara. Tajjeb, u nafu x'ħajjiġri wara illi inti wara li kell dak li kell qed tibda tħossok guilty. Ġifieri diġà anke emozjonalment tibda tħossok naqra ħażin anke qabli dakinhar stess. Ftit ta' sigħat wara forsi wara tasal lura d-dar minn xi ħaġa tħossok imbulmata, forsi bin-nervi, forsi ħruq ta' stonku, imdardra, tajjeb kulħadd jgħidlek jiġifieri nagħmel ġurnata qisni qiegħda fis-sħab. Dika oħra wkoll. Li jiġri wkoll imbagħad naqbdu nippanikjaw u hemmhekk fejn l-iktar li jinkwitani. Illi dak li jkun jgħid mela issa nafx nagħmel, nagħmel 3 ijiem ma nikol xejn. Jew 3 ijiem nieħu ħaż biss pereżempju f'ġurnata sħiħa, jibdew dawn l-affarijiet estremi. Allura x'inhu ideali li nagħmlu? L-ideali huwa li nsibu l-bilanċ. Illi iva aħna ngawdu nieħdu pjaċir ma tal-familja noħorġu fl-iser sewwa tagħmlu. Ikkontrollaw se tiklu, dik hija ovvja mjafkom darba smajtuha. Imma ħa nappellalkom nagħmlu pass oltre. Illi min issa l-qudiem, ġifieri min għada stess, minn nhar it-tnejn, tajjeb, nibdew mill-ewwel nippreparaw ngħidu isma' jiena għax naf illi fl-iser ħan ikol naqra iktar mis-soltu, ħanibda naħsiblu issa, ħanibda nagħmel naqra exercise regolari u exercise intensiv. Naturalment imma mhux se nieqaf mal-Easter li nagħmel l-exercise, anzi għax ġej is-sajf, tajjeb, irid iktar inżida dik iċ-ċertu intensità u rrid iktar nieħdu bis-serjetà. Imma x'inhu l-aktar tajjeb li nagħmlu illi nibdew wara l-Easter, wara li nkunu żidna? Jew li nibdew minn issa ħalli anke dak li ħanamlu fl-Easter ikun diġà beda jiġi mtaffi. U jiena dak li ħanippellalkom illum, illi jaraw x'se tagħmlu matul anke din il-ġimgħa li ġejja qabel l-Easter ħalli ma jkunx tard wisq anke jekk il-bambin irid għas-sajf illi ġej. Biex tkunu tafu wkoll aħna qed nagħmlu programm ta' xahar ta' 28 days fejn ħankunu grupp ta' nies illi aħna ħaniġu kemm il-darba rridu nirrekomandawlkom tal-inqas 3 sessions fil-ġimgħa. Illi kif għadna tkunu f'ambjent ta' grupp, ikun hemm trainer ġieli anke tnej illi ħatetilkom bl-eżatt x'ħad tagħmlu tip ta' training u ħadkun qiegħda ddur magħkom ukoll biex turikom kif timmodifikaw dak li qed tagħmlu, forsi jkun hemm minnkom min mhux qed jagħmel l-exercises kif suppost. Dawn it-trainers tagħna tajjeb, apparti li ħajdulkom x'aħjar tagħmlu ma tagħmlux, ħajkunu hemmhekk qabel is-session wara s-session biex jitkellmu magħhom ukoll, però ħajkolkom ukoll pjanta ikel sempliċi biex intom tkunu tafu anke x'se tiklu mid-dar kemm bi preparazzjoni għall-Easter u kemm ovvjament wara l-Easter, għax kif qed ngħidu għall-programm ħajdum 28 days, jiġifieri ħajdum xahar. Kif tafu dejjem il-postijiet ikunu limitati immens, għax m'għandniex xi area li tesa' kemm nixtiequ nies, allura min minnkom bis-serjetà irid jipprepara għall-Easter
Pero apparti minn hekk ħajservih ta' isu rankatura għas-sajf. Ħanappellalkom biex tirreġistraw malajr billi titlu fuq www.fetlosmalta.com www.fetlosmalta.com. Jekk ikolkom xi mistoqsijiet tistgħu tibgħatu li private message, ikun hemm jiena jew anke nies mill-uffiċċju li jistgħu jweġbukom, ħalli ma nħallux għat-tard, ħalli nevitaw dawk l-affarijiet tal-aħħar dawk l-disperazzjonijiet jekk nistgħu ngħidulhom hekk ta' ħanipprova nibidel malajr issa għax vera wasal is-sajf. Fejn nista' ngħinkom kmandawni. Niltaqgħu.